Il-ħidma taż-żgħażagħ tibqa' waħda essenzjali. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività soċjali organizzata mill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista fejn huwa wera l-apprezzament tiegħu lejn ix-xogħol illi jagħmlu dawn iż-żgħażagħ mhux biss għall-Partit Nazzjonalista iżda anke fuq livell nazzjonali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li dan ix-xogħol huwa wieħed li jrott lura lill-poplu Malti Wawċi ideat innovattivi u turija ċara ta' ġenerazzjoni futura illi wieħed għandu jinvesti fiha bisħieħ. Bernard Grech enfasizza li l-Partit Nazzjonalista dejjem se jkun qed ipoġġi liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fil-pajjiż sabiex dawn jimirħu u jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista kommess illi jagħti lill-poplu il-bidla illi tixraqlu. Preżenti għal din l-attività soċjali kien hemm is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u s-Sinjura Emery Grech illi tkellmu maż-żgħażagħ dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom u x-xewqat li għandhom għal karriera u fil-ħajja personali. Dan fil-waqt li jiż-żgħażagħ infushom semmew l-isfidi illi bħalissa qed jaffaċċjaw. Huma faħru wkoll l-impenn kontinwu ta' Bernard Grech biex kun qrib iż-żgħażagħ u qrib il-poplu Malti Wawċi.